Roberta Metsola terġa' tagħmel unur lil Malta wara li l-ġurnal internazzjonali Politico iddeskriva lill-MP tal-Partit Nazzjonalista bħala rockstar tal-politika. Politico għażel il-President tal-Parlament Ewropew fil-klassi tal-aktar mexxejja influenti fl-Ewropa s-sena d-dieħla. Dan ifisser li skont Politico Metsola hija fost 28 persuna li mistennija jagħtu d-direzzjoni tal-Ewropa matul l-2024. Fl-għażla tiegħu Politico nnota li Metsola minkejja l-isfidi li affaċċjat fosthom l-aggressjoni Russa fl-Ukrajna ħarġet bl-unuri. Xi ħaġa li ma kienx faċli għal politiku li ġej minn Malta. Il-ġurnal li jiffoka fuq il-politika Ewropea u internazzjonali spjega kif l-MP tal-Partit Nazzjonalista qed taħdem lejl u nar biex tattira żgħażagħ lejn l-Unjoni Ewropea u kif hi dejjem mexxiet b'serjetà. Intant, fost dawk li ferħu lil Roberta Metsola għal dan l-unur kien hemm il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg illi stqar li dan hu rikonoxximent prestiġjuż li jiswa mhux biss għalija personali iżda jirrifletti wkoll b'mod mill-iktar tajjeb fuq il-Maltin u l-Awċin kollha.